Il-Kennies tal-Ġenna din hija l-istorja ta' Gianni Borg, bniedem popolari u ta' suċċess fil-ħajja li spiċċa jiknes il-Belt Valletta. Tkellimna mal-kittieb ta' dan id-dramm oriġinali, Tony Kassar-Darjen. Biex kompli jaqla xi ħaġa u jkompli jista' jgħix ftehim mal-Kunsill biex jibda jiknes it-toroq bil-lejl, it-toroq tal-Belt. Hemmhekk sab verament il-ġenna. Għaliex l-istorja bloli u bil-nżul, bit-tluħ u l-nżul tal-ħajja li sab f'ħajtu sabu eżatt. Rifless fl-istorja tal-Belt Valletta. Allura, dali qed jiknes, l-istorja tal-Belt sabu ħaġa waħda, twaħdu ma' xulxin. Dan id-dramm għal taħlita ta' emozzjonijiet, daħk, biki, serjetà u avventuri u jħares ħarsa lura fl-istorja ta' kif iffurmat il-Belt Kapitali Maltija. Tony Kassar-Darjen fissrilna kif 40 persuna kienu involuti fi 8 ġimgħat ta' tħejja għal dan id-dramm li se jiftaħ l-istaġun teatrali. Iltqajna wkoll mal-karattru ta' Didi bil-laqam ta' Peach li se jkun interpretat mill-attur Carlos. Dan kien persuna li kellu diversi emozzjonijiet, kemm għax meta kien żgħir ma kienx iħossu komdu fil-ġisem li kien fih, u kemm qed nitkellmu fuq dawk iż-żminijiet, ġifier ma kienx faċli li turi minn inti. Allura jiġrulu ċertu affarijiet f'ħajtu li jispiċċa bħala ħanajdu hekk drag queen ta' dak iż-żmien fi strada stretta. Id-dramm ta' satejn huwa b'koreografija ta' Alison White u b'mużika oriġinali ta' Maestro Paula Bela u se jsir fit-tmiem il-ġimgħa fit-Teatru Rjal.